Nilqakom għal programm ieħor il-Politico. Lejla ġew l-istudio miegħi nilqa' il-Jordan Gallia Paċ, nirringrazzjak talli lqajt l-istadina tagħna. Grazzi ta' stedina. Mela, Jordan, tgħidilna daqsxejn minn inti u x'tagħmel apparti li inti l-Viċi Sindku ta' Swieqi. Jien Jordan Gallia Paċ, għandi 22 sena, naħdem iktar fil-media full time issa, kont student ġo l-MCAS is-sena l-oħra, issa gradwajt l-esti minn hemm. U f'Ġunju li għadda il-ħaqt Viċi Sindku ta' Swieqi. Issa, għadak relattivament żgħir inti fl-età 22 għall-politika. Kif ġalek tibda tinteressa ruħek daqshekk fil-politika għajm inti del segwi ħafna taf x'inhu jiġri? Minn meta kont żgħir dejjem kont inħobb jekk mhux il-politika l-isterji li qed jiġu bħalissa, in-news li hemm, jekk l-adulti qed jitkellmu not basta snaqa not nisma' x'qed jgħidu. U dejjem kelli opinjoni qawwija fuq kollox, jiġifieri il-familja kont inġenninhom, literalment tista' saqsihom. L-opinjoni tiegħi jekk nemmen f'xi ħaġa ħanibqa' għaddej biha. U speċa dak li kienet interessani iktar fil-politika. U mbagħad meta kont fis-sixth form kont ngħin f'naqa l-organizzazzjonijiet studenteski, u mbagħad ftit NGOs biex nara u nifhem iktar x'jirrikjedi x-xogħol li hemm. U kienet avviċinatni Yves Borg Bonello, issa qiegħda fil-Parlament, biex nidħol fil-fera ta' Teamstart li huwa il-fera ta' żgħażagħ bejn 16 u 18 sena. U kienet laħqet President, kont ninvolvi aktar ruħi, hemmhekk bqajt għaddej. Issa irnexxielek inti ukoll tilħaq Viċi Sindku ta' Swieqi. Issa Swieqi ovvjament huwa stronghold tal-Partit Nazzjonalista u jkun hemm kandidati relattivament tajbin fuq dak id-distrett u inti ta' 22 irnexxielek diġà tagħmilha. X'għamilt biex irnexxielek fodi tilħaq daqshekk nies? Relattivament ħin qasiru. Literalment meta kont żgħir, dejjem kont inħobb nitkellem man-nies, ġifieri anke jekk ma kienx hemm il-politika, xorta nqabbad diskussjoni ma' xi ħadd, nsaqsi domandi, nsaqsi kif huma, nibqa' għaddejjin bid-diskussjoni. U speċa meta kienu avviċċinawni biex noħroġ għall-elezzjoni, għadhom bil-qalb kollha speċa li qed nagħmel issa ma nagħmlu u nista' ngħin il-komunità. Mbagħad kont mort house visits, door to door, literalment naħseb door Swieqi kollu, u issa qed nagħmlu t-tieni darba l-avvolja għaddiet l-elezzjoni Għaddej man-nies. Għax literalment issa saret parti mir-rutina. Qabel orajt kważi qabel elezzjoni, xi ftit xhur qabel elezzjoni kważi kuljum. Literalment kuljum kont nagħmel house visits. Issa qed nagħmluhom pereżempju darbtejn fil-ġimgħa. U jekk għandhom problema, jekk għandhom bozza inqatat, jekk għandhom it-triq ma rranġawiex jew għandhom kwistjoni żgħar anke kbar ma anke żgħar, il-fatt li meta tgħinhom u solvija tagħtik dik is-sodisfazzjon illi hekk tara wiċċhom jiexel fuq ħaġa sempliċi li tista' tgħin il-komunità. So meta għandna problema jekk hemm bozza jew xi ħaġa jien ngħaddi mit-toroq nista' ngħin il-komunità nagħti dik l-input. Kif Voldri tagħmel daw il-ħafna visits fid-djar? In-nies, speċjalment ovvjament ta' Swieqi għax inti hemmhekk dik, x'inhuma l-concerns tagħhom, l-iktar concerns li tintaqa' magħhom fis-Swieqi u forsi anke ġenerali tal-pajjiż? Infatti fil-house visits meta nsaqsihom ngħidhom kif nista' ngħinek fil-lokalità u kif nista' nindirizza il-weġġa li għandek, il-problemi li għandek rigward il-partit. U il-partit jista' actually jimbutta il-kwistjoni li għandek. U nagħmel sections fid-dajri, pereżempju l-kwistjonijiet li għandhom fil-lokalità, ovvjament għandna overdevelopment Swieqi, jiġifieri l-proprjetà, il-valur ogħla, so ovvjament ikun hemm ħafna aktar Construction. ħafna construction. Ħafna kwistjonijiet li jkollna pereżempju li exits mis-Swieqi, inqas exits so teħel fiktar traffic għal St. Andrews Road. Għaddidhom tinduġu Swieqi. U St. Andrews il-gvern ħada għamilgħu, imma l-extras ħanajdu l-bus shelter fejn jistgħu jimxu n-nies. Il-pedestrian crossings xejn, nesihom.
għamel il-proġett jistgħu jgħaddu l-karozzi u mbagħad il-komplement il-komunità li trid tgħixu taqsam mal-Pembroke għatawhom il-barra. So dawk huma l-micro problemi li għandhom. Il-problemi kbar, ġifieri problemi li ħafna minna narawhom ta' kuljum l-overpopulation. Għajjiet in-nies mhux ħanajt tas-swieqi, Malta kollu kważi tista' ħafna tgħid. stress żejjed. It-traffic kwistjoni li taħraq, ġifieri kulħadd jerġa' traffic. Konxju. Anka l-politiċi li għandhom Exactly. responsabilità qegħdin ġa traffic. So dik il-problema, ovvjament is-swieqi korruzzjoni iddejjaqna ħafna, ġifieri l-kwistjonijiet li għandna ta' korruzzjoni bħalissa għaddejjin tilgħinu niżlin għajjew in-nies. Issa inti niftakar li kont ħriġt hemm tiddefendi r-residenti is-swieqi kien hemm xi toroq jew triq partikolari biex titranġa u da minflok inti speċi qisu ħallewk taħdem. Għeddewk bil-pulizija x'kien ġara eżatt x'kien għaddili. Ok, mela ħanatikna exclusive, ġifieri din ħadd ma jafa, ħanatikna għal backstory laqas għall-kunsilliera oħra. So min jafx. Tina. Dak iż-żmien naħseb laqas kont kandidat, kienu ġast avviċinawni u xejn. Kont ngħin il-komunità xorta so kienu jafuni s-swieqi u kienu ġew fuqi nies li jgħixu fit-triq u dit-triq ġifieri laqqas pjanet għandha daqshekk ħofor fejn tista' tkisser karozza. U dit-triq kienu ommilhom, ġifieri kien diġà ħażin ftit fl-aħħar meta l-pjan kien fil-gvern. Mat il-Labor għamel xi 10 snin u kull sena il-Kunsill dejjem jirrapportaw u dit-triq tibqa' kif inhi. Iwedhom u xejn. Ovvjament ħadu l-poteri tal-Kunsilli so ma tistax tmur tirranġa int meta għandek il-gvern qed suppost qed tirranġa dik it-triq. U kont wett ir-residenti li kienu ġew fuq jalu l-isma' dik it-triq titranġa. L-iktar ħaġa dak iż-żmien li kienu jsemmu dik it-triq anke jekk ma jgħixux hemmhekk għax kulħadd jgħaddi minnha sew dik it-triq. U għedthom isma' anka jekk noħroġ u jekk ma nitlax ħan nipprova minn qabel nwedkom dawk suppost l-awtorità kienu ħajamluha u xejn isu xejn mhu xejn għadhom m'għamluhiex. Għadhom ħanamilna aktar pressure fuqhom. U kont tiftakar kull imkien madwar Malta kellhom toroq aħjar għalik. Kont bat poster, għamiltu xi A2, kien kbir dal-poster, u għamilt dizin, eżatt l-istess dizin, imma għamiltom mod satiriku, toroq aħjar għalik, stenna aktar, u jisuna emojis biex nċċajta. U għaxħaltu hemmhekk bil-lejl, u xejn, jisu xejn mu xejn. Fil-għodu, il-medja kollu qabdu għax ovvjament. Mxak xaħġa tagħti fil-lajn. Tagħti fil-lajn. U kien hemm kandidatu konsillier min-naħa l-oħra, kien kbir, kien mill-kamp laburista, u beda jeddet li jekk ma nneħħiex jekk il-konsillier ma jidġulix biex imur inneħħija ħajċempel il-pulizija, jajjarni u kollox, u jenet il-poster ħajb hemmhekk. U mbagħad jagħmelu jekk jiġu l-pulizija fuq ċajta, letteralment ċajta tuħel benrizaj. ċajta biex tibgħat messaġġ huwa, I mean. Ħallejt hemmhekk, sfidajtu, wara ġimagħtejn bdew xogħlijiet, issa triq lixxa, tista' letteralment tmur bil-motur b'kollox u triq lesta. So, Tajjeb, prożet. Mela, nafu wkoll li għandek qalbek l-ambjent inti. U inti ċila narak ukoll mal-papa tiegħek li tmorru tnatfu l-bajjiet u l-kosta ta' Malta. Dan x'inhu NGO u x'qed natfu eżatt bħala? Mela jien missieri għandna NGO li jismu Coast is Clean, konna bdejnieh fi żmien il-COVID, ġifieri fi żmien il-COVID missieri kien personal trainer ta' sliema, dak iż-żmien kien ħa daqqa kbira fil-COVID, ġifieri restrictions lawn. Kien darba kellu, pereżempju kellhom clusters ta' 10 min nies ma setgħux imorru għax kellu 12 persuna. Mhux hekk. So kien qabad għalejja mmorru bid-dajsa noqogħdu nduru l-kosta ta' Malta u ninqataw naqa' minn ninqataw. Malta ma noqogħdu nduru. U konna nindunaw kemm hemm ħmiġ li kien ġej Malta, ġifieri għax m'hemmx id-dajjes, m'hemmx il-mewt show tarahom iktar il-ħmiġ, tara l-ħmiġ iktar. Morna kemmuna u kien baħ, ġifieri laqqas il-lifeguard xejn, isek more deserted island.
u ħlief siringi, kollox sibna kemuna, kemuna mimlija kienet. U minn hemmhekk bdejna natfu dik il-bajja tfajnja fuq Facebook biex nagħmlu iktar awareness fuqha. U issa fast forward spiċċajna u spiċċa full time mal-NGO. Jien ngħin ovvjament infatti wara għandna tree planting għax minn flok natfu biss anke qed nħawlu iktar siġar. F'Malta, madwar Malta. U ġifieri aħna ġast immorru mal-kosta, konna volontiera li jiġu kollox, imma affarijiet żgħar li ħafna nies jistgħu jagħmlu li ġast tagħmel effett żgħar fil-lokalità, ġifieri jekk tara xi ħaġa ġast iġborha u armija. Naf li ħafna nies jibatulna iż-żikna jien noqgħod innaddaf wara ħadd ieħor jħammeġ. U hemm naqa' kummenti li jdejquni li jgħidu pereżempju għax il-Maltin aħna maħmuġin. Sa mhux qed ngħid li għax Maltin u barranin ġo Malta stess, ħafna mill-ħmiġ li actually insibu laqas jiġi minn Malta. Jiġifieri in-naħa ta' fomm mir-riħ, ġnejna, Arlabsi u hekk, dawk in-naħat ħafna mill-ħmiġ li actually insibu ikunu fliexken min-naħa tal-Libja, min-naħa tal-Afrika. Jiġifieri il-ħmiġ li jkun hemm jiġi hawnhekk bil-mewt. Anke jekk aħna nwadbu imur pajjiż l-oħra mhux hekk. Ġifieri anke life jackets insibu ġifieri dik l-iktar ħaġa li tweġġan speċta. In-naħa ta' Arlabsi insibu ħafna pereżempju life jackets. Ta' nies ikunu għerqu jew xi ħaġa. Nies ikunu għerqu. Ħafna żraben, anke ħafna drabi żraben ta' tfal żgħar, ġifieri ikunu dawk il-flip, dawk is-sandli żgħar. Ġifieri ħafna drabi ngħidu l-ambjent, ma anke hemm dak mhux hekk l-aspett uman imbagħad. Aspett uman. U hemmhekk speċa bajna għaddejjin. Issa fil-ħajja li kif ġiet illum ħajja kulħadd qisu biżi minn xogħol għal xogħol, taħseb li l-volontarjat ukoll qed iħoss din il-problema li tipo n-nies ma tantx għandhom ħin biex jiġu jgħinu. Jien niftakar qabel meta kont iżgħar jiena kważi kulħadd kien jew ikun f'xi kumitat minn tal-banda, minn tal-festi, minn futbol. Illum biex issib iż-żgħażagħ saret problema speċjalment għax da jridu jaħdmu. Jiġifieri id-demographics qed jinbidlu aktar. Imma sibna mod kif nistgħu intejbu l-kondizzjonijiet meta nagħmlu l-cleanups biex pereżempju hemm il-programm ta' Systems of Knowledge l-iskola għandhom ċertu hours li jridu jridu jagħmlu volontarjat. Aħna nibbatulhom u anke jibbatulna ħafna volontiera żgħażagħ li l-ewwel jibdew għax għandhom bżonn bil-fors jagħmlu dan is-sens ta' volontarjat. Ma mbagħad jibqgħu magħna, jibqgħu jiġu, jieħdu pjaċir, għax int meta tagħmel clean-up mal-kosta. Jew pjaċir anke bid-dajsa meta nħedhom bid-dajsa ma jeħdux bħala qed nagħmel clean-up, ġurnata dajsa u ġbart. Għamel xi ħaġa tajba ħadd daqsxejn pjaċir ukoll. Ma ikun ħafna volontira ġifieri anke jekk tmur fuq Facebook u tara ritratti li ntellaw għax ħafna kumpaniji li jiġu Malta, anke kumpaniji Maltin, il-ħaddiema tagħhom jagħmlu CSR hours, civil responsibility, li jiġu hemm inatfu l-bajja ta' Malta jagħtu lura l-komunità, mbagħad wara jgħodu jieklu, niġbru l-effett li u sens ta' komunità. Issa ftit ilu kellek ċans titkellem ġewwa l-Parlament fost nies oħrajn. U nitkellem tal-importanti li jkollna edukazzjoni għal ċittadinanza attiva li tista' tibdel mill-iskejjel. X'trid tfisser biha din eżatt? ċittadinanza attiva tista' tgħin il kulħadd. Jiġifieri ċittadinanza attiva mhux bil-fors il-politika nnifsu. Nistgħu nagħlmu aktar istudenti kif ngħinu n-nies. Nurruhom l-istorja ta' Malta, l-istorja tal-politika f'Malta. Inħalluhom jiddibattu, jiddiskutu. Jiġifieri fi Franza għandhom il-konċett ta' Republic Day fejn studenti ġol l-iskola jitalmu fuq il-gvern, jitalmu kif jopera l-gvern, l-istorja ta' dak il-pajjiż. Dak il-kunċett ta' ċittadinanza attiva. Malta hemm skejjel li actually qed jagħmluha, pereżempju San Anton viċin għamlu wieħed mill-isbaħ proġetti. Xtraw art biswit l-iskola u ħawlu siġar, għamlu pozz fejn it-tfal jistgħu jkabru l-frott, jagħtu lura l-komunità
u minflok jitalmu dejjem ġo l-iskola ġo l-binja, jalmuhom iktar on the ground jgħinu l-komunità. Mela, inti taqbel li fl-iskejjel volti li nibdew niddiskutu l-politika, però għaw minn mbagħad argumenta jgħidlek imma ħan niddiskutu l-politika jista' jkun li min ikun fil-gvern jibda iktar imexxi l-aġenda tiegħu. U ovvjament peress qisu għawġiex partiti fil-Parlament, però għandna ħafna wkoll partiti oħrajn li qed ifaqsu. Inti temmen li d-diskussjoni biex tkun healthy għandha tkun li jkollna ideat vari, mhux tipo xi ħadd jitfa' l-aġenda tiegħu jisu you cannot discuss it, da tajjeb kif qed naraw sfortunatament tiġri ħafna affarijiet. Jien nemmen li current affairs dak li qed jiġri mal-pajjiż, l-istorja tal-pajjiż anke tal-passat, għandhom bżonn jiġu ma' studenti tagħna, il-futur ta' dal-pajjiż jiġifieri. Ġifieri jien gburi li Malti, gburi bl-istorja ta' pajjiżi u gburi li dal-gżejjer irnexxielna niksbu wieħed mill-isbaħ affarijiet fid-dinja kollha. Ma din mhux dejjem mill-iskola tallimta x'kont ninteressa ruħi iktar, kont mid-dar, missieri u ommi kienu jitkellmuni isni adult jispjegaw li kollox. Ma il-politika mhux dejjem left to right to any direction. Il-politika ħajja, ġifieri il-politika jekk għandek żewġ perspettivi tista' timxi l qudiem. L-estremiżmu dejjem ħajkun ħażin miż-żewġ naħat. So tallimhom in-naħat kollha mat fidejhom. Biex kulħadd jipprova mbagħad jilħaq il-bilanċ. Eżatt, ħallihom jiddibattu, ħallihom jiddiskutu. Mat dak fidejhom. Semmej daqsxejn ukoll fuq l-istorja hekk. Jien kwetak li ħabba sfortunatament għandna ħafna politika partiġjana u jisu dal-aħħar snin reġa' sfortunatament irrankat. U għaw ħafna nies li ma jafu xejn fuq l-istorja ta' dal-pajjiż. Vodri jiena ġili kważi nitwaħħaġ ġili nkun nitkellem jien naf ma' nies barranin, iżda ikunu ġejjin minn third country nationals. Ikun jaf l-istorja ta' Malta da. Iktar mill-Maltin, tgħid Malti jgħidlek x'inhu x'qed tgħid u da jipprova jitgħallem u jiskopri l-affarijiet. Tinkwetani ħafna, ġifieri Malta għandna storja enormi u kbira ta' politika, ġifieri teknikament l-ewwel żewġ partiti li kellna f'Malta fil-1800s, ġifieri kellna il-kwestjoni tat-Taljan u l-Malti. Ġifieri daqskemm għandna storja kbira li din parti mill-kultura tagħna issa, kif il-festi parti mill-kultura, il-politika parti mill-kultura. Ġifieri kif tista' tkun gburi pajjiżek, kif tista' timxi l qudiem jekk ma tafx għala trid tkun gburi għaliha u għala trid tmexxi dal-pajjiż il qudiem. Trid ikollok dak is-sens ta' belonging. Belonging. Ġifieri jekk jien fi żmien water polo kont ma' klabb ma dak kien il-home tiegħi u kont nitgħallem l-istorja missieri kien jilgħab magħhom u kien hemm dak is-sens ta' belonging, kelli iktar passjoni biex nilgħab u nirbħu milli jekk kont ma' klabb ieħor ma tantx kont l-istorja u kulħadd kien hekk going with the flow. Issa temmen li qatt għandna daqsxejn mentalità servili f'dal pajjiż fis-sens on paper aħna pajjiż indipendenti, ħadna l-ħelsien, però xort qisu tara ħafna nies li dak li jgħidulhom il-politiċi qisu Vanġelu u hemm il-mentalità li qishom jien naf flok il-politiċi jservu lin-nies aħna speċi rridu ngħidu jesser kollox il-politiċi biex ma nirritawx il-partit jew min ikun hemm fil-gvern. Iva l-Maltin xi drabi għandna da sens li nibżgħu niċċallenġjaw l-awtorità, nibżgħu niċċallenġjawhom u ngħidulhom le dak li intkom qed tgħidu huwa ħażin. Imma meta actually niċċallenġjawhom u ma nbaxxux rasna dejjem jinqalab hekk. Jiġifieri nistgħu nieħdu mod ċar il-kampanja ta' Isabel Bonnici. Kont lucky ħafna milli kont wieħed mill-ewwel 4 nies li konna fil-kampanja, konna niddiskutu magħha għax konna nemmnu f'dak il-każ. Konna nemmnu li għandna bżonn niċċallenġjaw l-awtorità għax din għandha każ ġenwin, ġifieri minn 4 min-nies spiċċajna fqajna il-Pjazza ta' Kastilja. U literalment miż-żewġ naħat m'hemmx Labour u PN, kien hemm kulħadd hemmhekk. U ċċallenġajna l-awtorità, ġibna li ridna, ġibna l-inkjesta pubblika u minna ħarġet ħafna affarijiet li tista' tibbenefika Malta kollu fil-sens tal-konstruzzjoni. Ġifieri meta l-Maltin ma nbaxxux rasna,
Infatti dal-aħħar kelli speech u qed aħna qatt ma baxxejna rasna la Napoleon, la Torok u żgur lanqas għall-arroganza ta' Robert Abela. U qed b'responsabilità li jekk Robert Abela ħajamel ħażin, ħaniċċallenġjawh u mhux ħanwaqfuh kif fil-baża Qabelna waqfu Eżatt. minn kienet jagħmel ħażin. Eżatt. Issa hemm bla dubju wkoll qisu fl-aħħar daqsxejn snin. Qisu minn dawk il-15-20 sena kwiet, però dal-aħħar snin il-politika qiegħsa reġgħet qed tisħon u qed ikollna ħafna każijiet fejn nies jattakkaw il xulxin b'mod personali. Ent kont wieħed minn tal-bidu tista' tgħid li protestajt kontra l-iskandlu li kien hemm tal-mara ta' Clayton Bartolo u mort ukoll quddiem il-kwartieri tal-Partit Laburista, però bdew jattakkawk li inti di tattakka ħaxija mara, mhux għax di. Taħseb li daħlet dil-kultura u issa forsi anka jenna fħabba l-elezzjoni li kien hemm l-Amerika u nbidlu l-affarijiet. Dil-kultura li ma tistax tattakka xi ħadd, tattakka mhux fis-sens fiżiku jew dik, tikkritika fejn hemm bżonn. Imma x'hekk tkun mara jew xi ħaġa oħra jisek toqgħod pass lura u jdawrulek li qed tattakkahom għax nisa u mhux għax għamlu ħażin. Li tagħmel ħażin jibqa' ħażin. Jekk tkun raġel mara xi tkun. Jekk tagħmel ħażin jibqa' ħażin. Meta ovvjament tkun fil-politika jew tkun attiv fis-soċjetà, ħatistenna attakki, ħatistenna tajjir, ħatistenna redikolaġġni minn kull imkien. Jiġifieri dik ma tantx taffettwani, dan kien każ partikolari li meta ħarġet l-iskandlu ta' Amanda Muscat u Clayton Bartolo, jien emment fil-kawża li hi ħażina u emment li ma ħaqqux dik il-pożizzjoni li abuża minnha u kont protestajt ġol kwartieri tal-Labor għax kena graduation u taltem ġew u għamilt protesta żgħira, protesta. Żammejt karta. Imma din they brought out of proportion, ġifieri kienu ġabuni fuq chats u pruvaw iħamġuni anka id-deputat mexxej Alexa Ġu Saliba li hemm misoġinizmu, sessizmu, imma dak kollu li protestajt għaliha ħanibqa' gburi biha għax Amanda u Clayton ma ħoqhomx dik il-pożizzjoni li abbużaw mill-fondi tal-pubbliku, li abbużaw mill-poter li kellhom. Jien emment li kellna nwaqfulhom anke jekk kont waħdi, mort u infatti kellha tħallas il-flus lura, ġifieri kieku kellha xejn fuq xi xtaħbi. U l-ħaġa din fuq tan-nisa u tal-irġiel fil-politika u f'kollox, kull tim li jkollok, anke business f'kollox, għandek bżonn żewġ perspettivi, ta' mara u ta' raġel. Naqwa li jkollok tim bilanċjat, ġifieri fis-soċjetà tagħna għandna nisa u rġiel u speċa n-nisa jistgħu jagħtu perspettiva li l-irġiel ma jistgħux jagħtu. So bekk dejjem għandek bilanċ u jekk ikollok dak il-bilanċ dejjem se tirbaħ. Bilanċ tajjeb imma. Mhux hekk. Mela inti temmen li llum il-ġurnata tal-pajjiż kieku lest għall-Prim Ministru mara, jekk ovvjament di tkun kapaċi kif qed mhux ġast titfaħ hemmhekk għax mara. Ija, għandna possibilità li ħajkonna Prim Ministru mara, ġifieri jekk nħarsu fl-elezzjoni tal-MEPs, rajt kellna mara waħda li telat, ma dik il-mara ġabet u kisret rekord nazzjonali u barra minn Malta, imma ħanifokaw fuq Malta. Perċentwali jekk tieħu l-voti tagħha madwar l-Ewropa iġabet kisret rekord perċentwali tal-voti, ġifieri xi 35%. Ġifieri aħna lesti li jkun hemm mara li tista' tmexxina, ġifieri qatt mhu ħajkonna dik il-problema tas-sessizmu nemmen jien għax ġifieri jekk naraw Roberta mexxiet l-isem tal-pajjiż il qudiem u nemmen li wara l-elezzjoni li jmiss minn żewġ partiti jew minn ħajkonna iktar nisa. Ħajkonna apparti iktar nisa, jien nemmen li wara l-elezzjoni li jmiss ħajkonna Prim Ministru mara. Issa inti temmen speċi dal-aħħar snin konna drajna speċi bil-kultura kemm sejħa woke u kulħadd speċi donnu jekk ma taqbilx magħhom daw kulħadd huwa ħażin, kulħadd huwa faxxist u kulħadd huwa estremist.
taħseb li di għamlet dannu kbir lis-soċjetà Maltija u in ġenerali l-Ewropa u l-Amerika insomma kollhom kien. X'inhu huwa woke? Woke jiġifieri nies li jridu jitlu, ibidlu u jkissru parti minn kultura, u biex ibidluha għal fehmiet li għandhom huma. Jiġifieri xi drabi jkollhom raġun, xi drabi le. Imma Għal ħadd ieħor. ma sax tmur u tbiddel u tkisser kultura ta' xi ħadd. Jiġifieri dan mhux qed jien qed ngħidu, jgħiduha huma stess li jridu jbiddlu l-kultura, jridu jbiddlu is-soċjetà, il-mentalità. Ma l-mentalità mhux biex billi tisforza n-nies, il-mentalità tbiddilha billi tagħmilha parti min-norm tiegħek u naturalment tiġi, mhux tisforza n-nies għax in-nies tirtu. Jisu kif kien jgħid Guido da Marco tikkonvinċi. Mhux hekk. Perswadin U mhux timponi. Estremizmu li l-woke huwa estremizmu, jekk ngħidu woke, estremizmu mhu tajjeb għal ħadd, miż-żewġ naħat jiġifieri. Mhux hekk. Jekk komuniżmu, nazzizmu, kollox li kważi jispiċċa biżmu, ħażin. Il-pajjiżi kollha li kellhom dil sitwazzjoni ta' estremizmu kollha fallew, kollha spiċċaw ħażin. Ftit ġimgħat ilu l-Prim Ministru minn għalija fil-Parlament qal li speċi da lest jiddefendi akkosta kollox lill-Ministri tiegħu anke dawk li qegħdin akkużati voldiri hemm korruzzjoni kbira. Enti temmen li speċi da għandu jkollu xi privileġġ għax ikun membru parlamentari jew jennaf jaħdem fis-segretarjat li da kważi għandha xibil jista' jisra u qas tista' kważi issaqsi issa. Min jagħmel ħażin u min jabbuża mill-poter u għandu jaffaċċja l-ġustizzja. Apparti li għandu jaffaċċja l-ġustizzja, l-abbużi tiegħu misshom jiġu pubblikati. Jiġifieri, ma sax tagħmel xi ħaġa ħażina u x'għad jagħtilek għax jekk dak il-persuna li qed tagħtilek jispiċċa kriminal u stess. Jiġifieri Robert Abela rrid jiddeċiedi xi jħobb il-pajjiżu jew il-lealtà għal il-klikka li għandu. Issa wkoll il-gvern preżenti tħoss li qed eżempju hawn kritika li qed imbaxxu l-istandards fejn tidħol l-edukazzjoni biex ta' parsi jkollna l-figuri sbieħ li iktar nies qed jgħaddu hekk. Imma fil-verità nkunu qegħdin noħolqu biss problema l-ġenerazzjonijiet tagħna għax inti let's face it hekk qed tnaqqas l-istandard. Il-prodott li ħajoħroġ 10-20 sena oħra ħajkun għar. Ħajbati fl-aħħar mill-aħħar. Ħambatu kollha kemm aħna, jiġifieri anke l-imkast meta kont niġġieled tal-drittijiet ta' studenti meta issa xorta baqgħu bid-direttivi u kelli kont protestajt qudiem il-Parlament u Robert Abela kellna laqgħa ġol-Parlament dak il-ħin, eżin kien laqgħana ġewwa biex niddiskutu, kien qal all right, mela ħanagħmlu illi ikollok nsejt x'isima. Administrative pass. Għatlu, all right, dak short term solution, long term dawn in-nies. Jekk ġast ħataddihom, x'ħajkollhom minnhom? Dak li s-sena tagħna ma kenniex administrative pass, kelli mbagħad kelli nagħmel it-teżi u bqajna nirsistu, ma ta' warajna x'ħanħallulhom jekk ħaniġġieled, mhux ħaniġġieled għalija stess, għalija biss, ħaniġġieled għal dawk ta' warajja. Nistgħu naraw li irrid poplu inqas edukat, inqas li jaħseb anke fuq mod politiku. Il-fatt li PBS mela għandek xarbank qataw il-barra. Ta' Klorin Zammit, erba' fost il-ġimgħa kienet qataw il-barra. Inħin kollu jiksru l-liġijiet tal-broadcasting li jiċċensuraw politiċi, jiġri minħa dik il-responsabilità politika li jiċċensuraw nies. Mela aħna Nord Korea literalment ma tistax tiċċensura persuna hekk. Għalhekk il-gvernijiet għandhom bżonn iktar għandhom bżonn kontroll fuqhom biex ikollhom iktar checks and balances, speċjalment meta tiġi għall-Broadcasting Authority. Issa hemm ftit ilu Robert Abela u donnu anke at-Times ikkonfermatu skont il-fact check insomma tagħhom. Qalu li daw qed jiġu lura iktar Maltin ġewwa Malta milli Maltin qed jitilqu. Issa jiena ma nafx mill-esperjenza tiegħi għandi numru ta' ħbieb li talqu jgħixu barra. Ġoliju, issa folder ġoliju ma naħsibx għandek bżonn jintoqgħod tgħid li ismet noqgħod hemmhekk u mhux hawn. Għadha tista' tiġi lura kull 3 xhur folder xorta għal pajjiż isek għadek hawn. Inti, forsi bħala żagħżugħ,
Taħseb li fil-verità ġew iktar nies milli qed jitilqu għax l-ammont ta' nies li qed jitilqu. Ara, ħafna miż-żgħażagħ li naf jien ħan nitkellem b'mod personali, ħafna miż-żgħażagħ li naf qed jitilqu biex isibu aktar opportunitajiet u aktar xogħlijiet barra minn Malta. U jekk ma telqux, dawk li baqgħu hawn iridu jitilqu. Jiġifieri anke jekk ma telqux tajt orajt m'hemmx dik il-figura li telqu, ma xorta hemm nies li jridu jitilqu qed ifittxu xogħlijiet barra minn Malta għax xebgħu hawn Malta u dik li għandna bżonn inbidlu li żgħażagħ jemmnu f'pajjiżhom, jemmnu fuq dil-art ħelwa letteralment li mistrijietna tant ħadmu għaliha u jibqgħu hawn, jibqgħu jkollhom opportunitajiet mhux jitilfu iċ-ċans li tista' tkabbar familja f'post bħal Malta. Għandna ġmiel, għandna Mhux hekk ikun naħdu ħsieb. kien ħsieb. Issa hemm problema kbira li semmejt inti fil-bidu wkoll li donnu issa l-Lajbira kulħadd f'daqqa waħda jaqbel hija tal-imbirka overpopulation. Da l-aħħar snin ġibna eluf u eluf ta' nies orrajt b'mod regolari biex kabbarna l-ekonomija. Issa, ovvjament di qed tħalli l-problemi tagħha fuq l-infrastruttura, pratika sptar ħajkollassa u ħafna affarijiet oħra ma ħsibniex ovvjament għall-infrastruttura. Enti taqbel ma' dis-sistema ekonomika u li ġab speċi l-Gvern Laburista li l-ekonomija tikber biktar nies. Ġabu skjavi. Dawn ġabu skjavi moderni. Jiġifieri il-fatt li issa stempħu hemm il-problema tal-overpopulation hemm kważi tad-daħ meta l-Partit Nazzjonalista domna ngħidulhom li hemm sitwazzjoni il-Kaptana Bernard Grech mar ħareġ idejh qal ejja ħanaħdmu flimkien ħanaħdmu fuqha. Dan kien xi sentejn ilu. Kieku f'dawn is-sentejn diġà kien ikollna aktar pjan fit-tul. Jiġifieri kien ikun xatt fl-oppożizzjoni mhux gvern li jenduna. Jiġifieri Roberta Bella ma jindunax, ma joħroġ barra fit-triq, ma joħroġ fit-traffic, ma jmurx l-isptar. Jiġifieri ħafna Maltin imorru l-isptar, anke dawk li ma jaffordewx ħafna drabi xorta jridu jmorru l-isptar. Mhux hekk. Da jinksirt idejja għax kelli aċċident bir-rota. Literalment domt 10 sigħat l-ewwel kważi bil-wieqfa. U mbagħad ġabuli siġġu, u mbagħad literalment il-mediċina ma kienx qabel miegħi jew kelli na komplikazzjonijiet u biex inġib stretcher domt kważi 3 sigħat niġġieled għal stretcher. Dik is-sitwazzjoni li ġabuna fiha, il-fatt li nġibu nies li jiġu hawn Malta li jafu kważi li ħajkunu skjavi, għax dawn jafu li il-paga orajt aħjar minn Mill-pajjiż tagħhom ma l-cost of living. cost of living ħafna x'qed nieħdu minnha din, x'nistgħu nagħmlu, kif nistgħu ntejbu l-kondizzjonijiet. Issa hemm dil-Labour Migration Policy ħanaraw x'hemm, imma Insomma ħalaq il-problema ħaret jarissa kif ħadik. Issa hemm meta tnejdu da kollu fuq il-gvern isimgħu kemm il-darba kemm għandu għal-qalbu l-ambjent insomma rridu nilħqu targets li jissetjat l-Ewropa u dal-affarijiet kollha, però ovvjament mill-figuri dejjem jidher li qed inkunu minn tal-qiegħ fejn jidħol l-ambjent, renewable energy u l-affarijiet kollha. Meta tara policy imma mbagħad tal-gvern li ġġib iktar nies ġo pajjiż li diġà overpopulated. Kif fil-verità tista' solvi l-problema tal-ambjent? Għax ma jmorrux ma' xulxin daw. Mhux hekk. I mean. Ġifieri ma nafx idea żgħira issa li ġasta semmejta li tagħmel forsi community hours. Ġifieri u training biex jieħdu ħsieb l-ambjent. Taf kemm il-darba mmorru, speċjalment baħar iċ-ċaq, u jkun hemm ħmieġ. U ġifieri it's a cultural difference. Imorru jarmaw jisom il-picnics tagħhom kollox, ħallu kollox warahom, u mbagħad aħna mmorru nridu noqogħdu niġbruhom. Darba qbadnihom fil-fatt u għadnilhom qalu we'll come tomorrow and pick it up. Le, mhux come tomorrow pick it up, you're going to take it with you. Tieħdu d-dar u jekk trid terġa' tiġi għada, ejja warma. Ġifieri nridu nagħlmuhom li jridu jħobbu l-pajjiż daqskemm aħna nħobbuhom. Nħobbu il-pajjiż tagħna. Anka fuq TikTok da daħret nara li hemm naqa' barranin li actually qed jippruvaw jitgħallmu l-Malti. So hemm dik is-sens xi ħaġa tajba, anka x-xogħol tiegħi fil-medja nagħtuhom iktar boost biha biex forsi nies oħra jitħajru, jkollhom dak l-encouragement biex actually jitgħallmu l-Malti.
Issa mill-figuri jidher li l-aħħar elezzjoni kien hawn fuq 100,000 persuna li pratikament dawn ma jridux jafu la bil-Label la bin-Nazzjonalisti. Issa hawn ħafna jargumentaw li hu bżonn it-tielet partit jew iktar, u oħrajn li naħseb daqsxejn bħalek li taħseb li jistgħu joħolqu instabilità. X'taħseb fuq dan suġġett? Mela, Malta palissa dejjem din narrattiva li hemm nies ma jridux jivvotaw, hemm low turnout u kollox. Il-fatt huwa li Malta dejjem kellna l-iktar highest turnout li n-nies imorru jivvotaw. Naqset iva, jiġifieri meta naraw l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, kien sar fi żmien il-COVID jew eżatti wara l-COVID, kien hemm dak is-sens li n-nies kienu qed imorru jivvotaw bil-maskla. Kien hemm dak is-sens li n-nies ma kinux komdi ħafna iktar joħorġu, so kien hemm dik il-problema. So bekk l-ewwel daqqa li ħadna li inqataw ftit iktar mill-politika dawk li dejjem jgħidu li għax rutina bil-fors mhux ħankistra li dejjem irid imur nivvota, kien hemm dik is-sens ta' u le mhux ħammur. So issa saret aktar rutina, kellhom l-esperjenza li jekk xi ma marrux jivvotaw. F'Ġunju li għadda kena l-istess ħaġa, it-turnout on average mal-Ewropa kollha kien above average. Din narrattiva qed tiġi mbuttata l-iktar mit-third parties biex juru li jeżistu biex kollhom dik is-sens ta' aħna neżistu qegħdin hawn u l-għajta tagħhom. Ma kieku l-għajta tagħhom kieku f'Ġunju li għadda ma kienx ikollhom kważi l-lar elezzjoni li kellhom, ġifieri l-għonet kienu jġibu l-voti tagħhom. Kassola meta kellu 29,000 votes fit-2004 final count, issa matul iż-żmien ġi final count, ġifieri final 23,000. U suppost Kassola mar ħafna aħjar u qed jinbota li qed imur aħjar, ma fir-realtà qed jonqos fil-voti mhux qed iżid. Fl-istess ħaġa bħal ADPD marru ħafna. Ġifieri ADPD ma nafx kemm jekk tkun l-aħħar elezzjoni tagħhom. U rigward l-instabilità, ġifieri dal-aħħar kien hemm il-podcast ta' John Mallia, il-Każin, il-programm li għandu. U mort u għedt li gvern ta' coalition ikollhom problemi kbar tal-instabilità. U Kassola qabeż fuq u Enger qal mhux vera taħt l-Italja daw l-aħħar kienu stabbli. Ma kienu stabbli wara li bidlu s-sistema qabel ma bidlu s-sistema u kienu ta' coalition kellhom 50 gvern f'50 sena. Ġifieri il-poplu Malti għawċi hekk irid li kull sena jkollha elezzjoni. Diġà qed nixbgħu wara 5 snin nivvotaw jew xi darbi jkollhom early election mhux hekk tħossana diffiċli. Għasab wara ħanerġa' ħajkonna dik l-instabilità. Ġifieri Sari Sanger nistgħu kulħadd infatti jikkummenta. Sari Sanger tista' timmaġinah u l-pendent jiddeċiedi l-gvern, ġifieri xi jrid Cyrus jieħu. Diġà nafu il-track record tal-opportunizmu tiegħu. So dak it-track record immaġinah il-pajjiż fidejh għax kif għandna bil-kirkara jekk l-indipendenti ma jiddeċidix jivvota PN level li għal-PN kien ħaqqhom għax ġabu l-iktar voti, le. So ħanekwestek. So jista' jkun hemm ikun aktar każijiet ta' korruzzjoni jekk ikun hemm third party għax min joffri hekk. U f'Malta, ġifieri l-Italja kellna dik il-kwestjoni. Ġermanja meta suppost gvern għandhom 5 snin spiċċaw waqgħu ħabba coalition. U jekk inħarsu lejn Malta fil-50s u 60s, il-gvern ta' coalition kien waqa' fuq ġob tal-gvern. Tista' timmaġina dak iż-żmien qed ngħidu għaseb wara issa kemm ikun aktar każijiet ta' korruzzjoni. Issa hawn min jargumenta u naħseb fil-verità hekk kull każ li fl-aħħar snin fil-verità ċensura reġa' żdiedet. Ovvjament flok qed insejħula ċensura ikun hemm ħafna affarijiet li isma' hekk imma ma tistax titkellem u hekk ma tistax tgħid għax forsi toffendi l-dak u toffendi l-oħra. Inti taħseb li f'Malta wkoll għaddejna minna di u qed ngħaddu minna l-ispeċi jalqu ħalq in-nies bil-pulit, anke eżempju tikkritika ċertu affarijiet tal-gvern u di. U issa anke mmettija wkoll is-CEO ta' Facebook fejn qal li aħna fi żmien l-amministrazzjoni ta' Biden kellna teddit mill-White House li ċertu kontenut rridu niċċensurawh
inkella kien ikollna problemi bil-kumpaniji tagħna, vodri suppost dal-pajjiż l-iktar demokratiku fid-dinja. Taħseb li hemm bżonn nerġgħu iċ-ċensura nneħħuha u il-liġijiet tal-hate speech u hekk ikunu hemmhekk għal min jeddet verament lil persuni u mhux ħabba ideat bniedem titfgħu il-ħabs. Jien nemmen fi freedom of speech, ġifieri nemmen li l-gvern missu jdaħħal abbozz, missu jdaħħal amendment li fil-Kostituzzjoni tagħna bħala Amerika jkun hemm freedom of speech. Ġifieri n-nies jekk ma taqbilx magħhom talqilhom ħalqhom u tista' tibagħthom il-ħabs issa bil-liġijiet tal-Gvern Laburista li għadu kif daħħal. Ġifieri b'dawn il-liġijiet ġodda jistgħu jdaħħluhom il-ħabs jekk ma taqbilx magħhom. Il-politiċi kriminali li literalment jisirqu mill-poplu, jisirqu mit-taxxi tagħna xejn ma jeħlux. Anzi Nasib aħjar anzi ħajamlar, mhux aħjar jara x'għandu bżonn jagħmel, jara il-fatti, jara illi kif tista' taqbad ma' freedom of speech meta għandek aktar problemi. Ħanoqogħdu noħonqu n-nies. Issa għaw ukoll bosta nies li jakkużaw il-Partit Nazzjonalista li datu l-snin ukoll jisu waqaf il-kultura tal-woke jew marlej il-left ħafna. Dan huwa minnu taħseb il-PN illum wara tista' tgħid 12 sena fl-oppożizzjoni tgħallem il-lezzjoni li jrid ikun forsi daqsxejn iktar miftuħ u ikollu jerġa' idea ġdidi ġodda ta' nies jaħdmu flimkien kif kellu fi żmien Feneca da minn meta kien jigverna fl-aħħar mill-aħħar. Ara l-isbaħ ħaġa tal-PN hija li għandna możajk ta' ideat. Forsi min ikollu ideat differenti imma nista' niggarantilek li l-PN mhuwiex woke, kieku jgħid woke kieku m'iniex jagħtem. Ġifieri il-PN la għandu ebda estremisti fiħdanu. Partiti oħra ma nafx, partiti oħra qed narawhom issa ma il-PN żgur m'għandniex estremisti, għandna nies b'idejat ġodda, għandna nies illi jidhru li għandhom għan wieħed li jekk jħobbu l-Malta. Meta tgħid li għandek idejat ġodda differenti niddiskutu ma dejjem narrow down li nħobbu l-Malta, nridu Malta aħjar, nridu Malta aktar stabbli milli qiegħda kif bħalissa. Mela, ħammorru għall-aħħar domanda x'appell għandek għan-nies biex jerġgħu jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista x'ovvjament għalkemm għamiltu gains fl-aħħar elezzjoni għandkom ħafna iktar nies biex tirbu l-elezzjoni ġenerali. Biex tirbaħ elezzjoni ġenerali ma tiġix billi niktbu, billi noqogħdu fuq Facebook, imma billi actually morru fit-toroq, billi niddiskutu l-proposals tagħna, billi niddiskutu l-idejat tagħna u nisimgħu min-nies. Imma l-appell tiegħi lejn in-nies hemm barra hija itlu fil-Partit Nazzjonalista ejnu ejjew bl-idejat, kull idea tajba, ġifieri m'hemmx idea ħażina, hemm ideat li forsi tista' tadottom u ideat li tista' tieħu parti minnha u tbiddilha. Imma il-PN issa għandna bżonn inkomplu mhux jekk xi darba nkunu fil-gvern, imma meta ħankunu fil-gvern. Ġifieri ħanxamlu kmiemna mhux imneħirna u nimxu l qudiem biex ikonna pajjiż iktar stabbli. Jordan, ringrazzjak ħafna tal-li kont ċar fid-domandi tiegħek u għaddejna diversi suġġetti. Nawguralek fil-karriera kemm privata tiegħek u ovvjament fil-politika x'għadek żgħir volti li fadlinna naraw kekk Alla jrid. Grazzi ħafna tal-li kont magħna. Grazzi ta' stedina and keep it up qed tagħmel xogħol tajjeb ta' tifuċ in-nies. Mela, nirringrazzjakom tal-li lejla kontu magħna u nħeġġixkom biex tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.